6 ta' Settembru se jkollna dil-mixja u ġirja. Li se tiftaħ il-Festi tal-Indipendenza tal-50 anniversarju. Min irid jipparteċipa huwa faċli niżel l-applikazzjoni mis-sajt tal-partit jew nkella jidħol fil-Facebook jew tal-media.link fil-website u minn hemmhekk faċli li jista' jibgħat kollox online. Min irid li jiġi sal-istamperija hemmhekk għandna l-applikazzjonijiet qegħdin naħsbu wkoll biex ikollna anke stazzjon Għawdex għandna rridu naraw fejn. Però anki li jista' jkollna wkoll stazzjon wieħed fin-naħa tas-Sawt u wieħed tan-Nord, pereżempju naħa tar-Raħal ġdid jew naħa tal-Mosta. Jiena nispera biss li iktar ma jidħol iż-żmien iktar l-applikazzjoni huma ġiġa bdew deħlin fordieri, però nispera li jkollna iktar konkurrenza. Xi ħaġa li fil-antik qaluli li kienu għamilha wkoll fil-Team Sport PN ħanerġgħu nippruvaw norganizzaw qegħdin ġanna timijiet ħajħdu parti fil-Masters Water Polo Tournament, ngħidu Masters fordieri mhux jkunu ex-water polo players li baqgħu attivi u nagħmlu competition żgħira. Fil-ġranet li għaddew ukoll iffinalizzajna illi nagħmlu snooker knockout competition. Bħalma kellna sena l-oħra l-istess arti marzjali, kun hemm exhibitions ta' arti marzjali fuq il-fost biex kun nagħmlu attivitajiet sportivi. Nisperaw ukoll li kollha ċans norganizzaw seven-a-side football. Mela din sena l-ewwel darba il-partit bħala Team Sport PN deċidejna nagħmlu Healthy Living Corner anke minħabba fil-Konferenza Nazzjonali tal-Isport wara eżatt il-kap tal-Oppożizzjoni ressaq Private Members Bill. Il-Parlament ħabba l-liġi tal-obeżità biex forsi l-qudiem ikollna din liġi ħalli il-poplu Malti jibidda l-istil ta' ħajja tiegħu kemm jista' jkun innaqsu mill-piżejjed li kulħadd jaf li Malta tbati minnha. U ħsibna li wara l-partit kien proattiv biżejjed aħna nkomplu fuq dik il-linja u ddeċidejna li nagħmlu dil Healthy Living Corner fejn fiha parti ħajkun hemm stands li jkunu purament healthy food biss, ħajkun hemm anki discussions. U naħseb li l-ġurnata l-poplu kulħadd jaf li hemm bżonn li kulħadd jieħu ħsieb saħħtu anki viżavi xi jkun. Jiġifieri naħseb li ħatkun inċentiv tajjeb kemm għall-poplu ġenerali, kemm aħna bħala partit li qed nippruvaw dejjem inresqu xi ħaġa u natwaw xi ħaġa iktar milli ġast nissuġġerixxu xi ħaġa u nibqgħu hemmhekk.